Ftit jiem biss il-bot mill-karnival fil-Belt Valletta ġie inawgurat bust ta' Paolo Kurmi, magħruf aħjar bħala l-Pampalun. Il-Pampalun li miet fl-età ta' 92 sena fit-8 ta' Novembru tal-2023 għadu meqjus sal-lum il-ġurnata bħala ikona ta' ċelebrazzjonijiet kollha marbuta mal-Karnival Malti. Dejjem bitbissima fuq wiċċu u dejjem iferraħ lil dawk ta' madwaru. Paolo Kurmi kien magħruf l-aktar għal kontribut tiegħu permezz tal-kompetizzjonijiet tas-sfin u anke il-kompetizzjonijiet tal-karrijiet. Apparti il-Karnival, il-Pampalun kien magħruf sew anke bħala plejer tal-futbol. Net News tkellem ma' Christopher Caruana, ir-raġel ta' Carmen, li tiġi bint Paolo. U rringrazzja lil kull min kien involut f'dan il-proġett u tenna kif permezz ta' dan il-bust il-Pampalun ser jibqa' infakkar għal dejjem bħala l-artist li ta' il-Karnival lil Maltin u l-Awċin kollha. Xtaqna li kollu xi ħaġa memorabli għax il-bniedem mhux il-Karnival biss ħadem dak fuq il-belt. Għamel minn dejjem u fid-dajjes u fil-futbol f'kollox kien dejjem interessat pasta l-belt, imma il-Karnival kien il-projetà tiegħu. Intant tkellimna wkoll ma' Indri Attart, l-iskultur li ħadem fuq dan il-bust propju fil-lejl ta' meta miet, f'temp ta' ftit sigħat biss. Dan huwa wieħed mill-proġetti li vera m'għadhomx nagħmel, ġifieri daka meta smajt li sfortunatament ħalliena Paolo Kurmi il-Pampalun jiena kelli ammirazzjoni hekk artistika liħ u niftakar konti qed nagħmel programm tar-radio għax jiena filgħodu dejjem għandi r-radio u moħħi waqt il-programm beda jibberren qed illum mhux ix-xogħol tas-soltu ħammur nagħmel imma ħammur nagħmel il-Pampalun. Ftakar mort nipprintja ritratt tiegħu fi żmien 5 sigħat kelli dal-prodott. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ħafna mill-qraba ta' Kurmi, l-iskultur Indri Attart u l-kunsillieri lokali. Fil-fatt din kienet idea tal-eks kunsillier Mark Spiteri Lucas u tal-kunsill preċedenti.